Malta ta' tikġieħ Perit. Tislima ta' nazzjon. L-aħħar tislima lil Perit Mintoff. Mintoff jindifen. It-tmiem ta' era. Mintoff jingħata tislima papali. Dawn kienu l-kliem li ddominaw il-faċċati tal-ġurnali li ħarġu l-ħadd l-għada tal-akbar funeral illi qatra pajjiżna. Ritratti li jiddeskrivu miljun emozzjoni, tebut miksib bandiera bajda u ħamra imdawwar baħar ta' nies. Baħar ta' nies li f'Mintoff sabu eroju patriot Malti ta' veru. Ritratti li jagħtu xieda tal-kobor ta' dan l-eks mexxej laburista li ħalla wara nazzjon jibki t-telfa tiegħu. Telfa ta' missier li temaħħom. Missier li fiħsabu l-faraċ u l-ken. Missier Malta Repubblika u moderna. Ritratti li juru n-niket fuq li til-Perit, ennu Jana, u neputijiet tiegħu Ċetta, Emma u Daniel, u Hutu, li għalkemm anzjani akkumpanjaw lil ħuhom sal-aħħar sekondi tal-vjaġġ tiegħu fuq din id-dinja. Il-ġurnali li ddeskrivew l-emozzjonijiet kbar waqt il-quddis funebri fil-konkatedral ta' San Ġwan. Funeral li dewa b'diversi ċabċipiet, kemm il-folla li kienet qed issegwi barra l-konkatedral ta' San Ġwan u anka dawk li kienu ġewwa l-istess knisja. Ġurnali li l-koll li kwotaw il-klim meqjus li bih l-Arċisqof Pawlu Cremona iddeskriva lill-eks Prim Ministru Don Mintoff bħala l-ħabib tal-fqir u l-batut u kif ukoll il-messaġġ qasir iżda sinifikanti tal-Papa Benedittu li nqara fit-tmiem il-quddiesa preżenti Katavere. Diversi ġurnali ppubblikaw ukoll supplimenti speċjali miżawda b'artikli u opinjonijiet fuq il-ħidma politika u personali ta' dan il-politiku li ġibet warajh ammont kbir ta' Maltin u Awċin li fih dejjem raw eroj, raġel ta' prinċipju li dejjem ħabb is-sewwa. Supplimenti li rrakkuntaw il-ħajja tal-Perit fosthom loti tal-interdet fuq il-Partit Laburista fis-snin 60, episodju li ħalla l-marka tiegħu fuq ġenerazzjoni sħiħa.